Il-Pulizija tinsab għaddejja bit-tfittxija għal Damiano Alfrioranizi Torizi, Taljan ta' 39 sena li fil-bidu tax-xahar li għadda darab raġel ta' 43 sena minn Raħal Ġdid wara li allegatament sparalu tir waqt argument illi nqala fi triq ibur marrat Fin-Naxxar. Il-każ seħħ fit-12 ta' Diċembru li għadda meta tard fil-għaxija it-Taljan spara tir fid-direzzjoni tal-Malti wara li dan tal-aħħar mar biex iferraq ġlieda illi nqalet bejn 4 Taljani. Jidher li l-argument tal-ġlieda kien relatat ma' traffikar ta' droga. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija qalu li t-Taljan allegatament spara tir u laqat lil Malti u ħarab minn fuq il-post. Jidher li wieħed mit-Taljani involuti fil-ġlieda rikkeb lil Malti f'karozza u beda jsuqu lejn l-isptar materdi għal-kura. Madankollu jidher li t-Taljan beda jibżam il-konsegwenzi tal-każ u ħalla lil Malti nofs triq f'Bur Marrat qrib ħanuta l-ikel illi f'dak il-ħin kien għaddej festin tal-miliet. Kien hawn lil Malti daħal fil-ħanut u talab għall-għajnuna. Fuq il-post intbagħtet ambulanza li ħaditu l-isptar u aktar tard ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi. Immedjatament il-Pulizija bdiet bl-investigazzjonijiet tagħha b'rabta mal-każ u fost oħrajn stabbiliet li l-Malti ma kienx jaf min kienu t-Taljani. Rapporti fil-medja qalu li l-karozza ta' Taljan instabet aktar tard fl-inħawi tal-pont tal-Mosta b'waħda mit-twieqi mkissra kawża ta' tir. Sit il-karozza ġie interrogat mill-Pulizija waqt li bdiet tfittxija għal Ranizi Torizi. Madankollu meta l-Pulizija marru jfittxuh fir-residenza tiegħu fil-Qawra jidher li t-Taljan kien diġà dabbar rasu. Intant il-Pulizija pubblikat ir-ritratt tas-suspettat u appellat lil pubbliku biex kull min għandu xi informazzjoni dwaru jagħmel kuntatt mal-Pulizija anke b'mod anonimu fuq in-numru tat-telefon 119 jew 2122 4001 jew jagħmel rapport fl-eqreb assa tal-Pulizija. Dwar il-każ għaddejja inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija qed jitmexxew mill-Ispettur Taljana.